Il-Kummissjoni Ewropea nediet konsultazzjoni pubblika madwar l-Ewropa fejn qed tistaqsi lill-pubbliku u stakeholders dwar jekk għandux jispiċċa il-ħin tas-sajf. Il-bidla fil-ħin magħrufa bħala Daylight Savings ilha magħna l-madwar mit-sena. L-iskop prinċipali tagħha hu li l-ħin jimxi mal-istaġuni sabiex ikun hemm l-użu massimu tad-dawl tax-xemx fix-xhur tas-sajf. Dan sabiex ikun ifrankat ukoll il-konsum tal-enerġija. Min jappoġġa it-tibdil fil-ħin jgħid ukoll li l-ħin tas-sajf għandu benefiċċji oħrajn fosthom fuq is-saħħa tal-bniedem u anke tnaqqis fil-kriminalità. Il-pajjiżi Ewropej jmexxu l-arloġġ sija l-quddiem għall-ħin tas-sajf fl-aħħar ħadd ta' Marzu u jreġgħuh lura fl-aħħar ħadd ta' Ottubru. Ħafna pajjiżi diġà kienu jagħmlu dan iżda l-prattika ġiet formalizzata f'direttiva biex tkun osservata mill-pajjiżi kollha. Madankollu f'dawn l-aħħar snin bdew jiżdiedu l-vuċijiet sabiex il-ħin tas-sajf jispiċċa darba l dejjem. U ma jsostnu li x-xejriet fil-konsum tal-enerġija imbidlu minn mit-sena l-hawn u li dan madux jagħmel aktar sens bħala raġuni biex immexxu l-arloġġ il quddiem. Fuq qudiemnet ta' dan il-moviment biex jitneħħa l-ħin tas-sajf huma ċittadini f'pajjiżi Nordiċi ewlenin fosthom il-Finlandiżi. Fil-fatt fix-xhur tas-sajf ix-xemx f'dawn il-pajjiżi prattikament ma tinżilx u huma jsostnu li dan qed jikkawża wkoll problemi ta' saħħa. Fl-2014, rapport ikkummissjonat mid-Direttorat Ġenerali ta' Trasport u Mobilità tal-Kummissjoni Ewropea kien wera li l-gvernijiet tal-Istati membri ftit huma interessati li ċaqilqu l-affarijiet minn kifin huma fil-waqt li l-popolazzjoni jew m'għandhomx opinjoni jew soddisfatti kifin huma. Madankollu petizzjoni oħra wkoll mill-Finlandiżi waslet biex il-ħin tas-sajf ikun diskuss fil-Parlament Ewropew fi frar li għadda. Minn dan ħarġet riżoluzzjoni tal-Parlament Ewropew li ssejjaħ għall-konsultazzjoni pubblika. L-istħarriġ jista' jitwieġeb online fuq is-sit tal-Kummissjoni Ewropea. Link għal dan l-istħarriġ jinsab fir-rapport tagħna fuq il-portal netnews.com.mt. It-tweġibiet jistgħu jsiru kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż u l-pubbliku għandu ċans sas-16 ta' Awwissu biex jissottometti it-tweġibiet tiegħu għall-istħarriġ.